Titin asmin 900 studentu studenta bejn 13 u 16 il sena minn -min 18 il-skola differenti ħadu sem fi studju xjentifiku dwar l-użu tal-internet għal skop ta' divertiment. Il-testijiet segwu skala xjentifika li -indikaw li livelli ta' użu li jistaw ikunu problematiċi u li jkunu sintomi ta' vizzju. Skont dan l-istudju, 2.5% ta' zaza kienu klassifikati bħala problematiċi fl-użu fl tal-internet. 15.4% kienu klassifikati bħala friskju l-ikbar grupp 65.5% huma meqjusa bħala users regolari u 13.9% meqjusa bħala users okkazjonali. Ir-riżultati kienu mfissra mir riċerkatriċi tabiba Anna Vella waqt konferenza annwali organizzata mill-Fondazzjoni Richmond. Il-tabiba Vella kienet waħda minn diversi kellima l indirizzaw aspetti varji tas-saħħa mentali. Il-tema tal-konferenza ta' din is-sena il-vizzju s-saħħa mentali. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll minn esperti Maltin u internazzjonali fil-qasam tas saħħa mentali u li tkellmu dwar l-addiction teknoloġija fost iż-żgħażagħ u l-impatt tiegħu fuq is-saħħa mentali.